L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qed istampa tal-qagħda finanzjarja ta' pajjiżna. F'Novembru ta' din is-sena id-dejn ta' pajjiżna kien jammonta għal 4 biljuni u 700 miljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika d-dejn f'Novembru li għadda żdied 200 miljun euro fuq Novembru tas-sena li għaddiet. Fuq dan id-dejn qed ħallsu ftit iktar minn 200 miljun euro f'interessi. Dan ifisser li bejn Jannar u Novembru ta' din is-sena biss qed ħallsu 615,000 euro kuljum f'interessi fuq id-dejn. Ifisser ukoll li fl-ewwel 11-il xahar tas-sena il-Gvern nefaq ħafna iktar fuq l-interessi fuq id-dejn milli fl-oqsma soċjali, fl-edukazzjoni, fuq l-infrastruttura u fl-investiment produttiv. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid ukoll li bejn Jannar u Novembru il-Gvern nefaq ħafna iktar milli daħħal. Fost l-oħrajn l-ispiża tal-Gvern bejn Jannar u Novembru li għadda fuq safar, kiri ta' karozzi, festini u konsulenzi żdiedet b'6 miljun euro. Bekk id-deficit tal-Gvern f'Novembru kien ta' ftit aktar minn 340 euro, żieda ta' 64 miljun euro fuq is-sena li għaddiet. Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali tas-sena 2008, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kwiet li sal-2010, jiġifieri sa sentejn ilu, pajjiżna ma kien ser jibqa' jkollu deficit fil-finanzi tiegħu, iżda minflok kien ser jibda jkollu surplus, jiġifieri kien se jdaħħal iktar milli joħroġ. It-tariffi pubblikati l-ġimgħa filgħodu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-qagħda finanzjarja tal-pajjiż jikkonferma iżda li din il-wegħda tal-Prim Ministru baqgħet ma twettqitx.